Il-Gvern Laburista jħaddan politika taqlub folozz fejn dan il-Gvern qed ikompli jqarraq bil-poplu Malti u Awċi. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled għaliex il-poplu jixraqlu aħjar. Dan kien il-messaġġ tad-deputati nazzjonalisti Ivan Bartolo u Derin Karabot waqt l-attività politika li saret f'San Pawl il-Baħar. Ivan Bartolo qal li kieku l-Gvern Laburista ma seraqx dawk il-miljuni kollha mid-deal tal-Vitals kieku sar aktar investiment f'diversi setturi fosthom fil-qasam tal-housing. Għali l-politika qarrieqa tal-Partit Laburista ejjiet lil kulħadd fejn il-poplu spiċċa jaħrab mill-pajjiż mal-ewwel opportunità li jkollu. Waqt id-diskors tiegħu saħaq l-atroċitajiet li saru minn Gvern Laburista huma kbar fejn huwa spjega li hemm 1500 persuna li qed jistennew sabiex jingħataw residenza. Fil-waqt li sa sena ilu l-maġġoranza ta' dawn in-nies kellhom kuntratt li juri biċ-ċar li se jingħataw proprjetà f'qasir żmien, iżda wara li għaddiet l-elezzjoni ġenerali dawn l-istess nies baqgħu b'xejn. Osfor ir-rispett lejn min isegwi minn barra. U dan hu l-mument li qeret ruħ il-poplu. Politika li jgħid lil kulħadd, politika li qiegħda toffri lup artifiċjali. Politika li tilfet il-fiduċja fil-politiċi. Illum lajta hi illi kieku kont iżgħar naħrab minn dal-pajjiż. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Derin Karabot qal li bis-saħħa tal-PAC inkixef il-qerq tal-Partit Laburista li qed jaħdem lill-poplu Malti u Awċi. Huwa fakkar li din il-ġimgħa ħareġ biċ-ċar fil-PAC li qabel mal-Gvern ivvota għal Electrogas dawn diġà kienu jafu li kienu rebħu t-tender lejliet l-approvazzjoni mill-Bord tal-Ene Malta. Derin Karabot tagħmel appell lill-Prim Ministru sabiex jiftaħ kawża kontra Vitals u Stewart ħalli l-poplu jieħu lura dawk il-miljuni ta' euro. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista jġielet rigward l-Electrogas u se jkompli jġielet fuq Vitals għaliex il-poplu Malti u Awċi jixraqlu aħjar. Dan huwa l-istess pattern mill-istess nies illi l-qorti ddikjarat bħala fraudjolenti fil-każ tal-Vitals. Għaliex meta għamlu s-serqa fl-2013 dwar il-power stations, ħasbu li ħadmetilhom u għamlu s-serqa sentejn wara fl-2015 dwar il-Vitals u kien dan il-partit li dejjem hemmen mill-bidu u għadu sal-lum jiġġieled. Giulia Falzon għal Net News.